Ċifri ppubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juri li matul it-tieni nofs tas-sena li għaddiet naqsu l-inċidenti fuq il-post tax-xogħol meta mqabbla mal-istess perjodu fl-2016. L-istatistika turi li kien hemm tnaqqis fl-att ta' nies li kellhom inċidenti fuq il-post tax-xogħol bejn Lulju u Diċembru tas-sena li għaddiet. In-numru ta' inċidenti laħaq l-1589, 1.2% jew 17 każ inqas mill-2016. Il-maġġoranza sostanzjali ta' dawk li weġġaw waqt li kienu fuq il-post lant tax-xogħol kienu rġiel, 1279 imqabbla ma' 310 nisa li kellhom inċident fuq il-post tax-xogħol. Għal darb'oħra l-oqsma tal-manifattura, il-kostruzzjoni u t-trasport u l-komunikazzjoni kienu l-aktar oqsma li kkawżaw l-akbar att ta' inċidenti minkejja li l-att globali ta' każi rrapportati naqsu mill-2016. Fortunatament, il-maġġoranza assoluta tal-każi kienu jinvolvu feriti superfiċjali, kważi 58% tal-każi, jew każi mhux akuti bħal ksur 10%. L-akbar att ta' nies li kellhom inċidenti kellhom bejn il-25 sena u l-34 sena u l-maġġoranza tal-każi huma impjegati full-time ma' intrapriżi li jħaddmu l fuq minn 100 impjegat. Fortunatament ma kien hemm l-ebda inċident fatali f'dan il-perjodu, meta fl-istess perjodu fl-2016 kienu seħħu 3 fatalitajiet fuq il-post tax-xogħol.